Il-prezz tal-petrol u d-diesel f'Malta se jibqa' ogħla minn nofs il-pajjiżi l-oħra Ewropej. F'analiżi fil-ġurnal Il-Mument intqal li fi 33 ġimgħa tas-sena l-oħra tas-sena 2015 il-prezz tal-petrol u d-diesel f'Malta kien ogħla aktar minn ta' nofs il-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea u aktar ogħla mill-medja Ewropea. L-analiżi saret minn Alfred Farrugia, il-President tal-Klabb Awtomobilistiku ta' Malta, fejn qal li l-Gvern permezz tal-kumpanija statali Enemad irnexxielu jisloħ il-konsumatur Malti waħda sewwa fejn jidħlu il-petrol u d-diesel. Fl-analiżi tiegħu Farrugia qal li l-poplu Malti mhux igawdi minn roħs fil-prezz internazzjonali taż-żejt minkejja li dan niżel b'75% mill-ogħla livelli ta' aktar minn $140 kull barmil reġistrati qabel l-2013. Din l-analiżi ta' Farrugia tikkonferma dak li l-Partit Nazzjonalista ilu jgħid għal dawn l-aħħar ġimgħat, jiġifieri li l-prezz taż-żejt internazzjonali kompla nieżel drastikament, fl-istess waqt li l-konsumatur Malti għadu qed iħallas bil-għoli. Fl-analiżi tiegħu il-President tal-Klabb Awtomobilistiku ta' Malta qal li m'hemm l-ebda raġuni għaliex il-konsumatur Malti m'għandux igawdi minn dan ir-roħs u jistaqsi il għaliex il-poplu Malti qed ikun trattat bħala ċittadin Ewropew tat-tieni klassi. Fl-analiżi tiegħu Farrugia spjega kif fil-bidu tas-sena 2016 il-prezz tal-petrol mingħajr taxxi u dazji kien ta' 69 ċenteżmu l-litru, filwaqt li fil-medja Ewropea dan kien 47 ċenteżmu l-litru, differenza ta' 22 ċenteżmu. Il-prezz tad-diesel f'Malta fil-bidu tas-sena kien ta' 72 ċenteżmu, filwaqt li l-medja Ewropea kienet dik ta' 52 ċenteżmu, differenza ta' 20 ċenteżmu. U qal li dan kollu juri li hemm xi ħaġa ħażina fl-Enemad fl-importazzjoni, il-ħażna u l-beħ tal-petrol u d-diesel.